Malta għandha l-orħos prezz tal-petrolu diesel fiż-żona euro. Il-prezz tad-diesel f'Malta ilu l-orħos fiż-żona euro sa minn qabel tħabbar il-budget għal din is-sena, iżda fl-aħħar bulettin tal-Kummissjoni Ewropea marbut ma' żjud sar magħruf ukoll li issa Malta għandha l-irħas prezz tal-petrol fiż-żona euro. Min analiżi ta' ċifri miġbura mill-Kummissjoni Ewropea, il-prezz tal-fuel f'pajjiżna huwa orħos minn dak li kien qabel il-pandemija. Il-prezz tal-petrol f'Malta huwa ta' euro u 34 ċentesmu għal kull litru, filwaqt li dak tad diesel huwa ta' euro u 21 ċentesmu għal kull litru. Ċipru għandu it-tieni l-irħas prezz tal-petrol fiż-żona euro b'4 ċentesmi iżjed għal kull litru minn dak ta' Malta, filwaqt li t-tieni l-orħos prezz tad diesel fiż-żona euro huwa dak tal-Latvja b'20 ċentesmu iżjed għal kull litru minn dak ta' Malta. Jirriżulta li l-prezz tal-petrol fl-Olanda huwa ta' kważi 70 ċentesmu iżjed ogħla għal kull litru minn dak li jħallsu għalih is-sewwieqa f'Malta, filwaqt li l-Finlandiżi jħallsu 62 ċentesmu iżjed għal kull litru ta' diesel minn dak li jħallsu il-Maltin. Il-prezz tal-petrolu tad diesel f'Malta kien raħas b'7 ċentesmi waqt pandemija u meta l-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar il-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika. F'Novembru li għadda l-Gvern naqqas it-taxxa fuq il-fuels biex ma jiżdidux il-prezzijiet tal-petrolu u d-diesel mill-pompi. Dan fid-dawl ta' żieda fil-prezzijiet internazzjonali taż-żejt. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana kien spjega li l-frankar tat-taxxa fuq il-familji Maltin u Awċin se jiswa lill-Gvern €2.5 miljun euro fix-xahar. Kien saħaq li din il-miżura tajn fl-irkupru tal-pajjiż għaliex bekk mhux jingħataw xokkijiet fl-attività ekonomika bħal f'pajjiżi oħra fejn il-prezzijiet tal-fuel għollew b'medja ta' aktar minn 20%. Il-Gvern raħħas ir-rata ta' dazju fuq il-fuel għal minimu possibbli mill-Kummissjoni Ewropea.